Fil-bidu tas-seduta parlamentari l-Speaker tal-Kamra Michael Frendo tar-ruling tiegħu fuq it-talba li saritlu mill-kap tal-Oppożizzjoni fit-19 ta' Ottubru li għadda. Dakinhar il-kap tal-Oppożizzjoni kien talbu biex jinvestiga każ ta' serq fuq korrespondenza li għaddiet bejnu u bejn il-ġurnalista tal-RTK. Dan wara li l-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista kienu xandru korrespondenza privata li spiċċat għandhom b'mod illeċitu u li lanqas mezzi tax-xandir indipendenti ma kienu aċċettaw illi jippubblikaw. Michael Frendo qal li l-allegazzjonijiet li saru fil-Parlament mill-kap tal-Oppożizzjoni kienu serji ħafna, għalhekk is-sedja talbet lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga dan il-każ u wara jirrapporta lura lill-Parlament. L-Speaker tal-Kamra qal li m'għandux il-mezzi biex jinvestiga jew jitlob inkjesta li din issir biss mill-Eżekuttiv. Sa dan it-tant l-Speaker tal-Kamra Michael Frendo sab li l-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista ħatja ta' ksur ta' privileġġ fil-konfront tad-deputat u wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi, dan wara li xekluh milli wettaq il-ħidma parlamentari tiegħu meta ppruvaw mingħajr permess jistaqsuh mistoqsijiet fil-bini tal-Parlament.